Inqas minn xarejn qabel mal-Gvern u mistenni li jressaq il-budget tas-sena d-dieħla, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ppreżenta d-dokumenta qabel il-budget bit-tema Insostnu tkabbir inklusiv. Il-Ministru Cicluna saħa fuq it-tqassim tal-ġid, aspett li dan il-Gvern jagħtih importanza f'kull budget u fil-budget li jmiss li mistenni jiġi ppreżentat lejn nofs Ottubru se jagħmel l-istess. U nissostitnuh, we sustain it, nżommuh, nibżaw għalih. Ġifieri tkabbir kulħadd jaf li l-ħaqnieh u msejrin tajjeb, imma issa ċ-challenge huwa li nżommuh ħajkompli mhux għalina u tfal tagħna. Ġifieri dak huwa se jkun it-target. Però il-ġid jitqassam. Dan huwa meta ngħidu tkabbir inklusiv tfisser u kull da u bil-provi. Ġifieri nuru aħna li meta nikkomparaw ruħna ma' 27 pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea we're doing well. Spjega kif il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tbassar li Malta potenzjalment tista' tilħaq tkabbir ta' bejn 5 u 6% matul is-sena li ġejja. Huwa saħaq li bħal kull budget ieħor il-prijoritajiet tal-Gvern se jibqgħu fuq is-saħħa, l-edukazzjoni u t-tkattir tax-xogħol. Il-Ministru għall-Finanzi spjega kif imqabbel mal-medja Ewropea li naqset il-faqar minn 25% għal 22%, Malta niżlitu minn 25% għal 17%. Il-Ministru Edward Cicluna semma kif xorta għataw realtajiet soċjali li l-Gvern se jżomm saqeħ mal-art dwarhom u filwaqt li jieħu nota jipprova jindirizzhom. Dwar is-settur tax-xogħol semma kif Malta hija l-aktar pajjiż li għamlet qabża fl-aħħar 10 snin fejn il-ħaddiema temmew l-edukazzjoni terzjarja. Qal li l-produttività ta' Malta tellet tal-120% għal kull siegħa xogħol. Semma kif żdiedet ir-rata tal-parteċipazzjoni tan-nisa fil-qasam tax-xogħol fejn issa tellet tal-62% filwaqt li d-differenza ta' dħul bejn in-nisa u l-irġiel qed tonqos iżda jeħtieġ li tibqa' meħuda bis-serjetà. Il-Ministru fakkar fl-aħħar żewġ rapporti tal-Aġenziji ta' Kreditu Fitch u Moody's b'tal-ewwel tirrimarka li matul is-sena l-oħra Malta kellha l-ikbar tkabbir ekonomiku maġġel fl-Unjoni Ewropea filwaqt li Moody's ollit ir-rating ta' pajjiżna minn A3 għal A2. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.